għal-ħaddiem sab biss euro u 75 centesmu. U minkejja dan, il-gvern kompla jżid il-pis fuqna u jdejjen lill-familji Maltin u Awċin. U huwa għalhekk ukoll li pajjiżna jeħtieġ bidla. Dan kien il-messaġġ li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività soċjali organizzata f'Baħariċċa l-erba' filgħodu. Wara l-merħba sabiħa ferm li ngħata minn dawk preżenti għal din l-attività, Bernard Grech għamel diskors qasir fejn fakkar kif kienu gvernijiet nazzjonalisti li tul is-snin elevaw lill-ħaddiema lill-anzjani u lill-pensjonanti. Partit li dejjem ta' importanza kbira lill-governanza tajba fil-waqt li dejjem kellu viżjoni fit-tul fil-qasam tax-xogħol u introduċa pilastri tal-ekonomija li pajjiżna għadu jserraħ fuqhom sal-lum, bħas-servizzi finanzjarji, il-gaming, il-farmaceutika, l-investiment fil-Freeport u ħafna oħrajn. B'kuntrast ma' dan għal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, dan il-Gvern reġa' ppreżenta budget li ħalla barra setturi sħaħ ta' ħaddiema, fosthom il-għalliema, l-infermiera, it-tobba, il-pulizija, l-armata u ħafna oħrajn. U ħalla lin-negozji jaraw kif se jsolvu huma il-problemi kbar li qed jiffaċċjaw b'rabta mal-importazzjoni. Budget li hu kompletament void minn idea ġodda f'dawk li huma oqsma innovattivi ta' xogħol u investiment. Wara li issa ammetta li qed jisraq il-familji Maltin u Awċin f'kull kont tad-dawl li qed jibgħat dawn il-flus mhux se jroddhomlhom lura minkejja li ammetta u stess li saraqhomlhom. Imma fl-istess waqt il-poplu se jkompli jħallas minn butu għal proġett skandalus tal-elektrogas u l-gvern se jippompja 20 miljun oħra lill-Steward. U jindirizza li dawk preżenti Bernard Grech fakkar li l-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li jagħti każ lil kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil min attenda tal-kuraġġ li juru meta jitkellmu huma wkoll u jxerdu l-messaġġ tal-partit sabiex il-familja nazzjonalista tibqa' tikber dejjem kuljum u sabiex dan il-pajjiż ikollu l-bidla li tixraqlu.